L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura u Lily's Health and Beauty. Antonella bela jselmilkom u jilqakom għal 25 program mis-sensiela l-intervista. U kif qegħdin taraw il-lejla, illum qegħdin magħkom format differenti il għaliex wara 6 xhur it-tim ta' Antonella Sports Blog ħass li dan il-program kien wasal iż-żmien li jibda jxandar b'mod dirett u anke f'ħin differenti fil-fatt ser nibdew nkunu magħkom kull nhar ta' ħamis fid-9:45 għal programmi ta' din ix-xorta fejn fihom ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq diversi argumenti sportivi. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat dinji tal-Formula 1. Qabel xejn qed ninformakom ukoll li bħalissa maddejja l-logħba mill-UEFA Europa Conference League bej Birkirkara u La Fiorita li Birkirkara qegħdin jirbħu bl-iskor ta' 1-0. Gol skurjat minn Jan Kamjemik wara 14 minuta l-logħba waslet fit-tmiem l-ewwel taqsima żmiet kmini wkoll kellna id-drota xejn b'xejn bejn Sant Julia u Gżira United. Imma insomma, nitkellmu issa fuq is-suġġett tal-programm tal-lum illi huwa il-Formula 1 u kif qegħdin taraw mien fuq il-panel illum għandi lil Brandon Bonello minn Velocity Esports Racing kif ukoll lil Duncan Sant mill-Iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta. Qabel ma nibdew diskussjoni wkoll infakkarkom li dan huwa program live, dan huwa l-ewwel program għal daqstant ovvjament tal-issalina it's a little bit of a learning curve, jiġifieri xi ftit ta' żball jista' jkollna wkoll imma sakemm we get up to speed. Mela, x'taħsbu nibdew id-diskussjoni l-aħwa qabel xejn. Brandon u Duncan, merħba kif intom l-ewwel nett. Nsellem Antonello, grazzi tal-istedina għal dal-boħra. Jien ninsab tajjeb għal-meru inti kif inti. Aħna mhux ħażin, ovvjament xi ftit kif taqbad tajt. Tens nittamaw li kollox imur sew imma kif qed ngħidu this is another step biex inkomplu ntejbu wkoll il-livell ta' programmi ta' din ix-xorta. Dan kien inti kollox sew? Iva, kollox sew sellem Antonello, sellem Brandon, grazzi tal-li erġa' jistedinti kull programm fis-smiju fis-sem l-Iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta. Huwa ta' pjaċir għalina. Nisperaw li jkollna program tajjeb m'għandix dubju, l-ewwel darba li qegħdin live flimkien, imma kif attenti nitalmu minn din l-esperjenza u ntejbu l-qudiem. Fil-fatt tajb ukoll ngħidulkom illi jekk hawn min ukoll jixtieq forsi isaqsi xi domanda xi membru tal-panel li għandna llejla u anke li se jkollna fil-futur jista' jagħmel dan ukoll u jekk l-opportunità tippermetti għalfejn le nkunu nistgħu wkoll nitfgħu id-domanda tagħkom lill-membri tagħna. Biss ejja ħalli nibdew niddiskutu ftit. Brandon, ħanibda bik u din id-darba mill-aħħar li tkellimna fuq il-Formula 1 flimkien ma' Duncan u ma' mistednin oħra li kellna jidher li ir-Red Bull ħadu rridni għaliex mill-aħħar 5 tiġrijiet huma rebħuhom kollha, Verstappen rebaħ 4 minn 5 u tim tal-Mercedes isu li wkoll huwa tim li tappoġġa inti isu ħanaqra a backseat. L-ewwel net x'ġara u fejn taħseb li Red Bull ħadu rridni tas-sitwazzjoni? Fimni, hemm ħafna elementi li ovvjament setgħu tefgħu lill-Mercedes naqxej fuq sieq waħda u għenet forsi li l-Red Bull ikunu qegħdin fejn qegħdin. Waħda mill-affarijiet ovvjament semmejni qabel ma beda l-programm Antonella kienet hija il-regoli il-ġodda li kien hemm mis-season li għadda għal dis-sena. Ġifieri meta l-FIA u ovvjament ir-regoli ġodda rridu jkun hemm floorboard iżgħar. Hemmhekk mit-testing indunajna ġewwa Baħrejn li ovvjament dawn ir-regoli qed jiffavorixxu aktar ir-Red Bull u karozzi li huma high rakes simili ta' Red Bull li hemm l-Alfa Tauri wkoll. U daw regoli jiffavorixxu aktar Red Bull milli il-karozza tal-Mercedes.
affarijiet oħrajn huma li milli jidher ir-Red Bull mhumiex jiddejqu, jiġifieri għalkemm li sena d-dieħla ħammor għas-season li ġej ħammorru għal regoli ġodda, mhumiex jiddejqu, ovvjament jġibu l-updates fuq il-karozza tagħhom. Mentri l-Mercedes qishom qed joqogħdu aktar lura, ovvjament għax issa hemm ir-regoli tal-cost cutting u hekk, u l-karozza ovvjament ħad inbidel kompletament tas-season li ġej, allura ovvjament joqogħdu aktar lura mir-Red Bull. Dawk l-iktar żewġ elementi b'saħħithom li qed nara jiena għalkemm naħseb li r-Red Bull qegħdin fejdin u l-Mercedes qegħdin fejdin illum wara l-aħħar tiġija li rajna ġewwa l-Awstrija. Biss tajjeb ukoll li ngħidu li forsi fattur ieħor li qed nara huwa illi l-Honda jista' jkun li forsi għax din hija l-aħħar sena u daqstant forsi qed jagħmlu naqra push. Jista' jkun labet il-karti kollha tagħha eżattament, jista' jkun ukoll. U anki ipotezi li qed tiġi f'rasi Brandin. Fis-snin passati konna ngħidu ir-Red Bull qiegħda b'żewġ sewwieqa u l-Mercedes, anzi il-Mercedes tkun qiegħda b'żewġ sewwieqa u r-Red Bull wieħed. Din is-sena isu qed naraw iżjed input mis-second driver tar-Red Bull, Sergio Perez akkontlarju ta' Valtteri Bottas, għalkemm fuq Bottas nixtieq li nitkellmu fiżjed dettal fit-tieni parti tal-programm. Imma kemm taħseb illi dan hu minnu? Huwa punt tajjeb li semmejt Antonella, fil-verità issa qed naraw ma' Red Bull qed naraw l-element ta' team driver, is-second driver tagħhom huwa team driver, ġifieri għandek il-Sergio Perez li letteralment qed isuq għalkemm nemmen li jonqsu iktar xjuri joħroġ il-potenzjal tiegħu fil-dik il-karozza, qed isuq biex jgħin kemm lit-tim tar Red Bull kif ukoll qed jgħin nisibu Max Verstappen biex ovvjament itejbu kemm jista' jkun fil-kampjonat tal-drivers ovvjament. Mentri l-Mercedes ma nemminx li għandha dak is-second driver mhuwiex team driver, qed jipprova ovvjament naqa' aktar imma mhix qed tgħin fil-verità. Dan kien niġu issa għalik. Mill-aħħar li tkellimna f'Mejju li għadda, il-Ferrari ngħidu kellhom rendiment ups and downs. Ħattu podju permezz ta' Carlos Sainz ġewwa Monte Carlo, kien hemm ukoll l-isfortuni ta' Charles Leclerc f'dik l-istess tiġrija, biss sodisfatt mill-andament ta' tim tiegħek f'dawn l-aħħar tiġrijiet? Ara jena ngħidu hekk, jekk neskludu ir-riżultat ta' Franza li kien deludenti għall-aħħar, il-Ferrari din is-sena kienu kostantement fl-ewwel 10. Iż-żewġ drivers li huma, jiġifieri dak qed juri li mis-sena l-oħra law avvanz sar u sar sew, għax jekk niftakru fejn kienu l-Ferrari is-sena l-oħra wara 8 tliela, 9 tliela, ma kienux qas biss jitlu fil-Q3, rari jitlu fil-punti. Jiġifieri avvanz mis-sena l-oħra law kien hemm. Niftakru wkoll li Leclerc din is-sena għandu żewġ pole positions, waħda f'Monte Carlo fejn imbagħad sfortunatament l-accident li kellu fl-aħħar minuti tal-qualifying waqfu milli jieħu sehem fit-tellieqa u probabbilment kienet tkun rebħa l-Ferrari hemmhekk. U pole position oħra f'Baku li wkoll ma kienx mistennija, jiġifieri jekk ma nagħtux każ Franza, ir-riżultati kienu tajbin, però ma rridux ngħidu li kienu sodisfaċenti f'liema sens. Fis-sens li għalina t-tifożi l-unika riżultat sodisfaċenti huwa meta l-Ferrari jirbħu. Il-Ferrari qabel ma jerġgħu jitilgħu fuq net fil-kostrutturi u jiġġieldu għal kampjonati, ma nistgħux ngħidu aħna t-tifożi tal-Ferrari illi aħna sodisfatti bir-riżultati. Li hemm improvement iva, però sodisfatti qabel ma terġa' tkun ma jkun ikun hemm it-tim tal-Ferrari fuq ma nistgħux ngħidu li aħna bħala ferraristi sodisfatti. Dika naħseb kull ferraristi jista' jaqbel miegħi hemmhekk. Jiena naqbel miegħek ukoll li naħseb bħal kulħadd li għandu xi tim partikolari jkun qed jistenna li jara li t-tim tiegħu fuq quddiem qabel ma jara t-tim tiegħu jibda jirbaħ it-tliela żgur mhux forsi mhux sodisfatt 100%, biss xi ftit ta' tip sar. Ejja ngħidu hekk, anki naħseb dawk iż-żewġ pole positions dan kien għalkemm saru fit-track hekk ħansejħulhom hekk ċittadini bħal Monte Carlo u Baku, naħseb li l-ewwel nett jawguraw tajjeb għall-futur
u kif ukoll ikomplu joħorġu l-kapaċità ta' sewwieq bħal Charles Leclerc li ngħidu hekk minkejja l-isfortuni minkejja kollox xorta waħda qed jirnexxielu b'xi mod juri l-kapaċitajiet kbar li għandu. Jiena naqbel miegħek però mhux 100% fis-sens li l-Ferrari mhumiex Charles Leclerc biss. Eżattament. U Għax dik imbagħad ma rridux ninsew li Sainz qed ikun iżjed konsistenti l-ħadd imbagħad. dik hija waħda mill-ikbar affarijiet li qed imorru tajjeb fil-Ferrari bħalissa. Il-fatt li Sainz jekk tara l-punti kif qegħdin fil-kampjonat, Sainz kun jgħadġiex punti biss wara Leclerc. Il-Ferrari qegħdin ir-raba' fil-Constructors 9 punti biss wara l-McLaren għax iż-żewġ drivers li huma konsistenti. Mentri jekk tara pereżempju l-McLaren, il-maġġoranza kbira tal-punti qed jiġu minn Lando Norris, Ricciardo daqqa jagħmel tiliqa tajba, daqqa jagħmel tiliqa ħażina, daqqa punti, daqqa barra mill-punti. Jiġifieri kieku l-McLaren għandhom il-konsistenza biż-żewġ drivers li għandhom il-Ferrari, il-McLaren ħaddu. Il-Ferrari qegħdin fejn qegħdin għax iż-żewġ drivers it-tnejn li huma qed irendu tajjeb ħafna. Ma ninsewx illi f'Monte Carlo vera Leclerc kellu l-pole position, però qabel ma ħarġet ir-red flag, Sainz kellu ċans li joħodlu l-pole position jew jkun fuq l-ewwel fil-lira wkoll. Jiġifieri Sainz mhuwiex driver li trid tneħħih il-barra mit-tim jew tikkonsidrah bħalissa driver. Huwa team driver huwa driver tajjeb ħafna. Laqqa xejn fil-fatt ukoll tajjeb illi għal-fini ta' klassifika attwali għandna lil Verstappen ta' Red Bull l-ewwel b'182, Lewis Hamilton Mercedes 150, Sergio Perez Red Bull 104 nerfgħu klassifika tas-sewwieqa, Lando Norris McLaren 101, Valtteri Bottas Mercedes 92 u mbagħad appuntu jiġu żewġ sewwieqa tal-Ferrari, Charles Leclerc 62 u Carlos Sainz 60 min-naħa tal-kostrutturi, Red Bull 286, Mercedes 242, McLaren 141, Ferrari 122, Alfa Tauri għandhom 48 punt attwalment u dan ukoll kompli jikkonferma kemm Carlos Sainz qiegħed irendi u huwa sewwi illi nhar ta' ħadd qiegħed ikun ħafna konsistenti. It-tielet domanda li għandi għalikom illum u d-darba nixtieq li nieħu opinjoni minn iż-żewġ membri li għandna fuq il-panel illum. Ħammorru fil-futbol hemm minseħħulhom l-episodji da Moviola, din id-darba se tkun il-Moviola fuq il-Formula 1. Michael Masi, iċ-Chief Stewart, li fl-Awstrija fit-telqa tal-ħadd li għadda rajna jieħu diversi deċiżjonijiet li ma tantx marru tajjeb ma' ħafna. Anki fil-fatt rajna kummenti fuq social media bħal Twitter fej kien hemm nistgħu ngħidu hekk lajta komuni li kienet let them race. Taqblu miegħi jekk ngħidilkom li r-regoli attwali forsi mhux qed jagħtu spazju għal ċertu tip ta' sewqan li forsi kien aċċettabbli madwar 20-30 sen ilu anke jekk ikun forsi fil-limitu ta' regolamenti. Case in point, tweet li għadda Damon Hill fejn qal li kieku Masi kien jeżisti meta kont insuq jien, ovvjament kien qed jalluda dak il-famuż inċident li kellu ma' Michael Schumacher fil-Grand Prix ta' Adelaide 94 eżattament. Imma insomma ejja niġu għall-attwalità. L-opinjoni tagħkom fuq Masi u kif qiegħed imexxi anki jien rispett tal-inċidenti li kellna nar il-ħadd li għadda. Ħanibda bik dan kien anke minħabba l-fatt li kontu direttament involuti darbtejn. Darbtejn, ekku. Ja, ħanajdlek, li regoli m'għadhomx li kienu 20-30 sena ilu hija fatt. Però trid tara f'liema spiritu nbidlu r-regoli. L-ispirtu tar-regoli minn 20-30 sena ilu għallum inbidlu fis-sens fit-triq direzzjoni illi t-tliela ikunu iktar siguri. Siguri kemm għad-drivers u anki għal-marshals. L-inċidenti li kien hemm il-ġimgħa l-oħra u anke ta' qabel nistgħu nqabbluhom għax konna fuq l-istess trakka żewġ 15 fila.
il-famuża turn 4 fejn l-ewwel kien hemm incident bejn Norris u Perez fejn Norris laqqat 5 second penalty u mbagħad kien hemm fl-istess dawra l-istess pratikament episodju bejn Perez u Leclerc u ftit wara ġo turn 6 jekk mhux sejjer, turn 6 turn 7 erġajna Perez u Leclerc. Ir-regolamenti huma ċari. Ir-regolamenti jgħidulek li jekk inti għandek karozza ħdejk ġemp ma' ġemp, titħalli wisa ta' karozza. Tgħidli imma fuq qed jaqbes fuq barra qed jissogra u vera qed jissogra, però jekk tara fil-Grand Prix tal-Isterja, Leclerc għamel l-istess mossa li għamel fuq Perez, jiġifieri qabeż minn barra lil Alonso. U l-overtake kien suċċess, ma kienx hemm kuntatti ħadd ma ħadd spiċċa barra mit-trek għalfejn għax iż-żewġ drivers irrispettaw ir-regoli u lil xulxin. Id-differenza tgħidli inti x'hemm differenza allura bejn ir-regola kif kienet il-ġimgħa l-oħra ma ġara pereżempju fl-Awstrija wkoll fl-2019 bejn Verstappen u Leclerc. Kif konna ngħid l-ewwel regoli nbidlu minħabba sigurtà. Dak l-inċident li eventwalment tara bħal Verstappen. Eżatt. U anke wkoll hekk għax qed niftakar ukoll f'inċident li involvi wkoll lil-Mercedes bejn Hamilton u Albon fil-Grand Prix tal-Awstrija tas-sena l-oħra li mbagħad minnu. Kont se nsemmih infatti. Dak ukoll, però dak terġa' kien ara x'Albon hemmhekk Hamilton lil Albon spinjaħ, mhux ġast tefgħu il-barra fil-gravel, jiġifieri. Però kif konna ngħidu ir-regoli nbidlu minħabba sigurtà għalfejn. Jekk tiftakar sew, l-aħħar inċidenti li kellna ta' imwiet fil-Formula 1, jekk neskludu lil Jules Bianchi, kienu fl-2000 u fl-2001 fejn kienu marshals illi mietu. Wieħed f'Monza fl-2000 u wieħed fl-Awstralja fl-2001. U x'ġara dawn kienu kollha frott ta' inċidenti ta' Monza speċjalment fejn il-karozza ta' Monza biżar kellu dak iż-żmien daħal fil-gravel inqalat ir-rota laqtet lil jekk mhux se jeżbal kien jismu Gislimberti li kien wet mill-Fire Marshal. L-isteward eżattament. Ta' Monza. U dik hija għalfejn hemm ir-regola u ġiet applikata ġo turn 4 u turn 6 l-Awstrija. Għalfejn trid tħalli l-wisa tal-karozza. Jekk tara l-inċident ta' Verstappen u Leclerc fl-2019 u anka Leclerc u Hamilton f'Monza fl-2019, meta messew il-xulxin il-karozzi kienu għadhom fully in control fuq it-tarmac. Mela l-karozzi kienu in control u ma kien hemm l-ebda periklu lejn la drivers u laqas il-marshals. Imma meta għandek il-gravel involut, jekk il-karozza tislajja ġo gravel ċertu speed, karozza għandek risku li tinqaleb u kellna ħafna minn dawn it-tip ta' inċidenti kemm fil-passat u anke reċentement. U dik hija waħda mill-iktar affarijiet perikoluża x'inti l-karozza ma għandek l-ebda kontroll fuqha fejn tispiċċa. Jekk għandek it-tarmac tista' tikkontrolla. Jekk qiegħed fil-gravel qed tinqaleb m'għandekx ċans tikkontrolla. U għalhekk naħseb illi f'dawn iż-żewġ inċidenti Masi jagħmel sew li tal-penalties. Ovvjament il-mentalità kienet l-eddem race, però ma jfissirx l-eddem race għaskapitu tas-sigurtà. U hemmhekk nibqa' ngħid illi f'dawn iż-żewġ każijiet Masi jagħmel sew li tal-penalty. Ma ninsewx li pereżempju jekk mhux se żball 2018 Perez ma dak iż-żmien sieħbu Ocon fil-Force India. L-ewwel fi Spa wieħed Russell ieħor ġol ħajt u fl-istess sena f'Singapore. L-istess ħaġa rassu xulxin ġol ħajt. U anke f'Baku jidher li kien Singapore fil-għaxija kien ġo wara l-istart eżatt. Jiġifieri dawn huma affarijiet illi ma tistax tittollerhom meta jew għandek gravel jew għandek ħajt għax id-debri tal-karozza ma tafx fejn jispiċċa. U hemmhekk fejn tidħol is-sigurtà u fejn tidħol li tħalli wissa ta' karozza. Għax il-periklu mhuwiex biss driver, il-periklu fuq driver kemm ilna bil-halo naqas ħafna. Però qatt ma tista' taf id-debri fejn ħajaqa', jista' jaqa' fuq spectator, jista' jaqa' fuq marshal, u fejn inti għandek id-driver li huwa sigur fil-karozza, dawn in-nies qegħdin għal miftuħ. Jiġifieri jiena naqbel għal dawk iż-żewġ penalties, għal dawk iż-żewġ raġunijiet. Illi inti meta għandek gravel u ħitan involuti, ma tafx x'jista' jiġri mid-debri li jaqala. Brandi, l-opinjoni tiegħek fuq
Mazi u issa u antijaw. Fimni, naqbel matul iż-żmien ovvjament milli konna naraw qabel. Illum ksirna kważi jiġu penalizzati ħafna drivers kważi għal kull inċident għax kif tara li jiġri xi ħaġa fuq trek. Tara mill-ewwel fuq l-iskrin car number 22, 44, numru li trid is under investigation. Jiġifieri llum il-ġurnata saret ħanajtek iż-żejjed fl-opinjoni tiegħi għax kif jiġi xi ħaġa fuq it-trek tiġi investigata bil-fors. Fuq dawn iż-żewġ inċidenti li semmejt inti, jien fl-opinjoni tiegħi Lando Norris ma kellu qatt jiġi penalizzat, din ma dik ovvjament hija opinjoni tiegħi, imma għabbażi għall-inċident li semma Duncan, meta tisemma Hamilton kontra Albon, għalkemm vera Albon spinja, xorta waħda kienet l-istess manuvra ġifieri li jagħmel Perez. Id-differenza ovvjament li Hamilton klipja it-tajjer ta' wara ta' Albon u ovvjament inserta li ovvjament Albon spinja. Imma hemmhekk Hamilton ġi ippenalizzat. Ovvjament tajt li xbajjes imma fl-opinjoni tiegħi Hamilton hemmhekk ma kellux jiġi penalizzat side by side. Klipja l-tajjer ta' wara, xorta Albon kien se jagħmel it-triq tiegħu imma anyway. L-għandek tetta l-opinjoni tijak kif nitana bħalman kiena u għonek ser neħi parzjalment il-kappell ta' ġurnalist li qed niprofa nilbes to the best of my knowledge matul dan il-program fil-video li ħriġti wara telliqa ħatta qatta bla ħaber kontra ma żalix il-penalità ta' Norris naħseb kellha tiġi evitata. Fuq dak il-parentesi. Mbagħad imma fl-opinjoni tiegħi fuq Perez seħħ kellu jiġi penalizzat, ir-raġuni hija waħda. Għamilha darbtejn. L-ewwel xorta nemmen li kienet iktar perikoluża minn ta' Norris. Ir-raġuni kienet li l-kantuniera li saret bejn Perez u Leclerc, turn 6 u ġejjin għal 7 jekk nisses dawk huma n-numri, huma aktar high speed, jiġifieri hemmhekk seta' jkun iktar perikolus. Turn 4 għandek inqas slow speed, ġifieri nemmen li seta' kien inqas perikolus. Imma li tagħmilha darbtejn fuq xulxin, xorta ma nemminx li hija xi ħaġa tajba. Perez wara li waqt dik it-tiġrija Perez wara li kien daqsxejn bil-Malti inkazzat għalli ġralu ma Lando Norris u kif żvolġiet it-tiġrija tiegħu. Jien hekk nemmen għalmenu. Biss nipreċiża huwa meta semmejna l-inċident ta' Hamilton u Albon is-sena l-oħra. Vera sar f'Tenfor u l-kawżi kienu kważi identiċi, però jekk tara għalfejn ġraw il-penalties, dis-sena l-penalties saru forcing a driver of the track. Mentri il-penalty tas-sena l-oħra ta' Hamilton u Albon kienet causing a collision għax messew xulxin, mhux għax tefgħu il-barra. Jiġifieri anka t-tip ta' investigation, it-tip ta' inċident kien differenti. Niftakru wkoll però illi mid-2019 law vera jkun hemm mal-inqas kuntat under investigation, però sakemm ma jkunx hemm kuntat vera gravi illi driver tilef il-pożizzjonijiet, il-penalties m'għadhomx joħorġu daqshekk spiss laqqas. Jiġifieri l-mentalità tal-Eddem Race daħlet u ħafna mill-inċidenti saru jqisuhom bħala noted, no further action, a racing incident, ma tantx qed ikun hemm. Biex ngħidlek il-verità, fuq ta' Norris kont sorpriż ftit għax ma kienx eżatt side by side, però ma ħallulux l-ispazju xorta. Però mbagħad la darba ta' dawk il-5 seconds lil Norris ma kellhomx xans l-oħra li jagħmlu l-istess fuq Perez sa' turn 4. Eżattament. Però kif attenti sew, turn 6, turn 7 kienet ħafna iktar perikoluża. Leclerc kien quddiem Perez u xorta tefgħu il-barra u hemmhekk 5 seconds tal għamilt darbtejn l-istess manuvra, l-opinjoni tiegħi hija ftit. Hemmhekk penalty kienet tkun iktar ħarxa fuq Perez. Naqbel, ġifieri. Tajjeb, wis il-ħin ukoll qiegħed jafas l-ewwel parti tal-programm waslet biex tispiċċa. Biss ibqgħu magħna għaliex wara dan il-blokk qasir ta' riklami nerġgħu nirritornaw fit-tieni parti fejn għandna iżjed argumenti x'niddiskutu. Dalwaqt magħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tini parti tal-programm l-intervista, l-produzzjoni ta' dibattitu sportiv li Antonello Sports Blokitella kull nar ta' ħamis u li minn din il-ġimgħa qegħdin ukoll taraw format live. Illum qed nitkellmu fuq il-kampjonat dinji tal-Formula wieħed flimkien ma' Brandon Bonello minn Velocity Esports Racing u Duncan Sant mill-Skuderja Ferrari Club Birżabbuġa. Nfakkukom ukoll illi min forsi għandu xi domanda xi staqsi lill-membri tal-panel tagħna jista' jagħmel dan fuq il-kummenti illi għandna bħalissa kif ukoll aġġornament minn ġewwa il-ground taċ-Ċentinarju fejn jidħol futbol bħalissa maddejja l-logħba mill-ewwel round preliminari tal-UEFA Europa Conference League. Birkirkara għadhom minn fuq bl-iskor ta' wieħed xejn gow ta' Jan Kamjanik kontra la Fiorita iżjed kmieni wkoll kellna dru ta' xejn bejn Sant Julia u Gżira United minn dik l-istess kompetizzjoni. Kif ukoll minn sport ieħor il-netwerk tagħna jkopri id-darts illum kellna l-aħħar Players Championship illi Peter Wright rebaħ fil-finali kontra Michael Van Gerwen bl-iskor ta' 8-2. Iżjed dettalji fuq il-Players Championship joħorġu għada fil-ħodu. Ejja ħalli inkomplu iżda l-programm tal-lejla lura l-Formula wieħed u argument li ma nistax ma nqajjimx huwa l-argument li Brandon jirrigwarda il-siġġijiet tal-Mercedes għall-istaġun li ġej. Lewis Hamilton fit-tmiem il-ġimgħa li għadda estenda l-kuntratt għal sentejn oħra biss id-dibattitu għadu jaħraq ukoll fuq min ser jakkumpanja lill-leġġenda Ingliża fl-istaġun li ġej bejn Valtteri Bottas u ż-żagħżugħ tal-Williams George Russell illi tajb infakru wkoll illi dan għadu b'self għadu taħt il-kodba tal-Mercedes imma qiegħed mislu fil-Williams. Ħanajdu hekk, l-opinjoni tiegħek fuq min taħseb li ser jieħu t-tieni siġġu u għalfej temmen li dan ser ikun il-każ. Ħanibda bik Brandon. Nixtieq għandi tweġiba għal dik il-mistoqsija Antonello. Imma sal-lum nista' ngħidlek li m'għandix. Imma jekk tgħidli eżattament, jekk tgħidli inwieġbek moħħi ngħidlek il-Mercedes nemmen li jestendu l-kuntratt ta' Valtteri Bottas, hemmhekk tgħidli wieġeb qalbi ngħidlek il-Mercedes iġibu lil George Russell. U qed ngħidlek hekk raġuni. Il-fatt li ovvjament Lewis Hamilton għadu kemm iffirma estensjoni ta' sentejn, tajjeb, qed naraħħa daqsxejn diffiċli biex il-Mercedes jikkontrollaw liż-żewġ drivers jekk dawn jiffirmaw lil George Russell. Raġuni hija li jien nemmen li George Russell huwa championship material, so inti ma tistax tħalli George Russell jisuq għal Lewis Hamilton u jilgħab il-logħba tat-tim. Jiġifieri George Russell irid jidħol fil-Mercedes mhux ngħidlek ħajkun champion mill-ewwel imma irid jibda jurija x'jaf biex ovvjament jibda jerbaħ it-tiġrijiet u jekk hemm bżonn ovvjament iġib ukoll kampjonati. Mentri qed nemmen li wkoll li jista' jkun jagħtu estensjoni lil Bottas għal sena oħra hija għal din ir-raġuni biex ovvjament jgħinu lil Lewis Hamilton ovvjament jibra jikseb ovvjament aktar records u nemmen ukoll ovvjament it-tir tiegħu huwa li jerbaħ it-tmien championship tiegħu wkoll. Dan kien sen daħallilek fil-kredu anke raġuni li ħanuża l-kelmu forsi mill-esperjenza tal-era Schumacher forsi għandek xi opinjoni fuq dan is-suġġett. Fil-fatt qed tiġini frasi bħalissa meta fit-tmiem id-dominju Schumacher fl-2006 kienu il-Ferrari ġabu lil Massa biex ħanejdu hekk jitgħallem minant Schumacher. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dan l-extension ta' Hamilton imma iżjed fuq l-għal Brandon u fuq min taħseb li fl-aħħar tal-istaġun Toto Wolff ħajamel l-għażla tiegħu? U l-extension ta' Hamilton naħseb Hamilton għandu qaċċ u kurzita kbira biex jipprova l-kurz tas-sena d-dieħla.
U naħseb kienet, jina li ma kienx sorpriża li reġa' ġeddet, li kien sorpriża li ġeddet għal sentejn u għal sena. Għax kon nimmaġina illi iġeddet sena b'sena, speċjalment il-fatt li Hamilton issa m'għadux żgħar laqqas. Però ma kienx sorpriża li ġeddet. U fl-opinjoni għaj kif ġeddet għax għandu kuriżità kbira biex jara l-karozza tas-sena d-dieħla bil-ground effects u bil-changes kollha li ħajġri kif se jkunu. Il-fatt li il-karozza jinbidlu totalment tagħtillu illi joħroġ iktar il-potenzjal tax-xufier milli tal-karozza, speċjalment jekk il-karozzi vera ħajtilfu ħafna downforce mill-wings għax irid jiġi biss mill-qiegħ. U hemmhekk driver bħal Hamilton żgur illi jispikka, jiġifieri għalija ma kienx sorpriża li ġeddet. U min ħajkun il-driver li joħor ma' ġenb Hamilton naqbel 100% ma' Brandon u hija xi ħaġa li konna diġà tkellimna f'programmi passati Antonello fuq dan is-suġġett. U hemm każijiet oħrajn iktar reċenti illi iġġaluni naħseb illi Bottas jibqa' mal-Mercedes, mal-Ferrari, il-fatt illi fl-2018 Vettel kien qal straight illi kien jippreferi li jżomm lil Raikkonen mat-tim jibqgħu jġeddu lil Raikkonen għalfejn. Għax Raikkonen kellu relazzjoni tajba miegħu u Raikkonen kien jaf illi bl-età li għandu ma kienx se jkun daqshekk ta' kompetizzjoni daqskemm kien ħajkun Leclerc. Infatti naraw li fl-2019 Vettel bata ħafna ma' Leclerc u kienet probabbilment waħda mir-raġunijiet il għala mbagħad mill-2020 lem isu kien hemm daqsxejn ta' falling out bejn Vettel u l-Ferrari u Vettel ma kompliċ iktar mat-tim ta' Maranello. Biżdin ta' Vettel konna ġarajnija wkoll meta fl-2014 ġabulu l-Ricciardo u Brock Webber. Eżattament. Eżatt. Jiġifieri dawn l-affarijiet kollha jindikaw tinsiex. Meta saqsew il-Hamilton il-min jippreferi, Hamilton għamilha ċarissima li jippreferi li jibqa' Valtteri Bottas miegħu. U meta driver joħroġ daqshekk call out li jippreferi id-driver li għandu miegħu, raġuni warajha jkun hemm. Kif qal Brandon, George Russell huwa championship material. Bottas bir-rispett kollu lejh mhuwiex. Bottas huwa kif kien Barrichello, a very good number 2 li jaħdem għat-tim u jġib il-punti lit-tim. Imma mhux li jirbaħ kampjonat. Jiġifieri u din konna dinja wkoll fil-programmi passati li naħseb jiena hija illi sakemm Hamilton ikun għadu ma' Mercedes, Russell ma jmurx ma' Mercedes, propju għax Hamilton iqis li Russell bħala teddida. U bil-passat li kellhom l-inkwiet li kellhom il-Mercedes fil-passat bejn Hamilton u Rosberg fejn kellhom 2 number 1 drivers, u Wolf għamilha ċara li dik deċiżjoni ma kienx tiegħu u ma kienx joħodha dik id-deċiżjoni kieku. Għalija tindika li Russell kien la darba temm Hamilton mal-Mercedes, Russell jista' jinsieda fis-sim. Hemm problema oħra ovvjament li jekk il-Mercedes mhux se jagħtu ċans lil George Russell hemm ċans li George Russell jintilef, jiġifieri irdu joqgħodu daqsxejn attenti wkoll il-Mercedes, jiġifieri dan mhuwiex driver naħseb li huwa worth it li jintilef, jiġifieri se jkun hemm timijiet ma nafx min ta' jista' jkun ta' ġifieri ma ħajkun hemm timijiet oħrajn li jekk dan se jinħall minn mal-Mercedes se jkunu sharks lesti għalih biex ovvjament jiffirmaw ukoll. Ġifieri il-Mercedes ma jiġu tilfu laqas il-George Russell. Però l-biċċa U ma rridux ninsew ukoll illi alright mhuwiex World Championship material imma apparti Russell il-Mercedes għandhom sewwi ieħor fuq il-kotba tagħhom illi huwa Esteban Ocon. Illi iżed naraħ minix qed naraħ bħala World Championship material imma Però Ocon diġà kellhom ishom qattaw ftit il-karti fis-sens kont se ngħidlek ukoll. Fis-sens li Ocon meta kellu ċ-ċans li jmur mal-Mercedes wara il-Force India minflok iddeċidew li m'għandniex bżonnu iktar mar-Renault. Fejn għadu hemmhekk u ġeddet il-kontratt kif isir bħala 3 snin. ekku. Id-differenza però hija li Ocon kif qatt inti forsi mhuwiex championship material u seta' jaffordja li jmur ma' tim ta' second division u diru hekk, jew forsi mhux top team, però Russell li huwa championship material
fejn ħajmur jekk mhux mal-Mercedes. Għax niftakru, Ferrari għandhom il-Sainz long-term contract, sorry, il-Leclerc long-term contract, u Sainz illi jekk qaser kif musejr m'għandhomx għalfejn ma jġeddulux. Ir-Red Bull għandhom il-Verstappen illi ma narax kif jista' jitlaq minn magħhom speċjalment jekk din is-sena jirnexxielu jirbaħ il-Championship. U Perez illi jekk jibqa' sejjer kif inhu sejjer again jibqgħu jġeddulu sena b'sena. Mingħajr ma ninsew is-sewwieqa tal-Akkademja li Iġe. għandhom il-Ferrari speċjalment fejn hemm diversi sewwieqa fosthom Mick Schumacher, Callum Aylott, Robert Schwarzman, Ċekk ir-Red il-lan. Bull illi wara kollox għandhom is-sewwieqa tal-Akkademja tagħhom. Ekku. Qed neskludi kategorikament il-Pierre Gasly f'dan il-każ għax ma nemminx li Gasly se jerġa' jirritorna mat-tim ta' Milton Keynes, imma hemm żgħażagħ fl-F2 illi wkoll qegħdin jimpressjonaw. Ekku. Jiġifieri, il-problema ta' Russell dik hi, jekk jitlef postu mal-Williams fejn ħajmut, ma jaqbillux jiċċaqlaq. Plus li ma ninsewx li l-Williams għandhom it-technical backing ukoll ta' Mercedes. Vera illi forsi aerodynamically mhumiex hemmhekk il-Williams u ilhom żmien twil ma jkunux hemm. Però din is-sena għamlu avvanzi kbar kif kellhom daqsxejn injection ta' flus fil-investituri. Il-fatt li s-sena dieħla karozzi ġodda, il-xorti ta' tim tista' tinbidel ta' taħt fuq. Għaxa maluqa le, għaxa maluqa season li. Kaxxa magħluqa ma mhux biss għall-Williams, kaxxa magħluqa għal kulħadd. Għal-grid, eżattament, għal-grid. Akkurat, però kif jista' jkollok karozza illi ħarġet tajba mill-ewwel, jista' jkollok karozza illi ħarġet ħażina kompletament. Da ma ninsewx fl-2009 pereżempju, meta kien hemm taqlib sieħ tar-regolamenti wkoll, il-Bron illi sas-sena ta' qabel kienet il-Honda li dejjem kienet qed tiġi l-aħħar, b'invenzjoni waħda spiċċaw 2 sekondi qudiem kulħadd. Meta ħolqu id-double diffuser. Jiġifieri dawn l-affarijiet rajnihom fil-passat u jistgħu jerġgħu jiġru. Ix-xejka pas-sena d-dieħla hija waħda massiva. Allura kieku nkun jiena flok Russell ngħid Hamilton iffirma sentejn oħra, da mhux se hemmhekk għal dejjem. Is-sena d-dieħla kaxxa magħluqa inkompli nuri li naf nissapporti sentejn oħra hekk Russell għadu żgħir. Kemm għandu Russell 23 ħajja 22? 23. Jiġifieri għad għandu karriera sħiħa qudiemu hemm drivers li ta' 25 daħlu fil-Formula 1. U mhux biss rajna sewwa li daħlu ta' iktar ukoll. Biss tajjeb ngħidu wkoll illi Russell ikkonferma anki fuq intervista li għamel mal-ġurnalista ta' Sky Sports Rachel Brooks nhar il-ħadd li għadda jiġri s-sena d-dieħla se jkolli Mercedes warajja issa. Ovvjament jekk mhux il-main team żgur illi ser ikun il-Mercedes. Min sewi Ingliż li qed ifittex siġġu f'tim kbir. Ejja ħallissa nitkellmu fuq ieħor illi qiegħed jimpressjona bis-sigħat sa dan it-tant ukoll qabel ma nibdew l-argument li jmiss insellem il-Franco Aloisio li ħalla messaġġ ta' tislima lilek dan kien. Nsellmulu wkoll Franco. L-Franco ħabib tiegħi kbir, konna naħdmu flimkien, ili naqgħu ma nkellmu. Fortunatament Juventin ma m'hemmx tagħmel kulħadd għandu difett. Fil-fatt jiena l-Franco wkoll niltaqa' miegħu spiss fil-kamp tat-tennis ukoll. Nsellimlek Franco, grazzi wkoll tal-appoġġ dejjem tagħti lin-netwerk tagħna. Ejja ħalli nitkellmu ftit fuq Lando Norris issa l-aħwa, illi jekk neskludu l-Grand Prix ta' Spanja din is-sena spiċċa mal-ewwel 5 u ġa kiseb 3 podji dal-lista ġun f'Imola, Monte Carlo u anke fl-aħħar telqa li kellna fir-Red Bull Ring. Al kontrarju ta' dak is-sewwi illi ħafna konna qed nistennew minnu iżda s'issa jidher li mhux qed jingrana mal-karozza qed nirreferi għal Daniel Ricciardo. Nuħunqa round bil-panel, kontu qed tistennew dan it-titjib minn Norris din is-sena. Brandon ħanibda bik. Lando Norris mindu daħal l-ewwel sena li kellu fil-Formula 1 kien diġà ngħidu hekk kien wera li ħajkun driver tajjeb. It-tieni sena għamel improvement, imma fit-tielet sena tiegħu għalija fl-opinjoni tiegħi jagħmel improvement enormi. Issa dal-improvement jien nemmen li ġi sempliċement għax il-McLaren iddeċidew li jiffirmaw lil Daniel Ricciardo.
Ma nafx, fl-opinjoni tiegħi qisu Norris ħada mhux bħala teddida, imma għal isma' jiena ħajkolli lil Daniel issa bħala teammate tiegħi irid nuri x'naf iktar. U fil-verità Lando Norris kellu vantaġġ għax il-karozza jafa dik inaq iktar minn Daniel. Ma stennex li jkun konsistenti daqshekk, imma s'issa tjuri li huwa driver konsistenti ħafna. Jekk tara palissa huwa l-unika driver mid-drivers kollha li hemm fuq il-grid li skurja l-punti, ġifieri f'kull tiġi li kellna dan skurja l-punti. Statistika wkoll sabiħa ta' Lando Norris hija li fl-ewwel sena tiegħu jekk min isejjer żball, Lando Norris f'season sħiħ ġabar 97 punt. Sissa sa 9 round li għandna, Lando Norris ġabar 101. Ġifieri dan jurik li għalkemm orajt il-karozza għamlet avvanzi, Lando Norris fl-opinjoni tiegħi għamel improvement enormi. U dan mhux qed ngħidu f'kollu, mhux qed ngħidu f'ħaġa waħda. Lando Norris qed juri li huwa driver tajjeb wheel to wheel, huwa driver tajjeb jaf meta għandu jaqbes karozza, jaf meta għandu jattakka karozza, jaf meta għandu jiddefendi. Fl-opinjoni tiegħi dawk juruk li ovvjament huwa driver tajjeb. Dan ukoll ikkonfermah fl-aħħar tiġrija stess Lewis Hamilton, ġifieri fuq ir-radio smajni jgħid li Lando Norris huwa driver tajjeb u ta' min japprezza eżattament, ġifieri. U fil-fatt tifhimni biex tagħtuħu kompliment minn Sir Lewis Hamilton huwa sinjal li xi ħaġa tajba qed tagħmel. Dan kien biss min-naħa l-oħra nek Norris qiegħed iġib ir-riżultati, Ricciardo min-naħa l-oħra qiegħed jiddeludi biss jidher illi qed ikollna ftit ċaqliq. Il-problema ta' Ricciardo hija l-ups and downs. Illi il-konsistenza tiegħu biex ngħidu mod ieħor illi għandek Grand Prix fejn imur tajjeb ħafna, bħalma kien tajjeb ħafna fi Franza fi Paul Ricard, fejn ġew jekk mister żbajl il-5 u 6, Norris u Ricciardo, u mbagħad ikollok tliela oħrajn fejn jekk mister żbajl tal-istirja spiċċa barra bil-punti. Però kien hemm xi bil-magna ħin minnhom fil-fatt Ricciardo kien telaq tajjeb u mbagħad isu s-saħħa tal-magna tradietu u mbagħad sfortunatament minn hemm baqa' sejjer lura. Vera, però anke jekk tara pereżempju dika ġo il-Grand Prix tal-istirja kienet eżatt. Però anke jekk tara pereżempju Monte Carlo Norris il-lepjaħ Ricciardo. Ġo trek illi Ricciardo rebaħ fiha. Ġie mhix xi trek illi Ricciardo ma jafx jew ma toġbux, hija trek li toġbu rebaħ fiha. Jiġifieri il-problema ta' Ricciardo anke meta tara ċertu graphics li juru il-Formula 1 on screen. Ricciardo kien magħruf ħafna speċjalment fi żmien ir-Red Bull għal-late braking tiegħu. Kien jagħmellek mossi fejn ma setax jaqbes fl-straight minħabba nuqqas ta' straight line speed. Kien jagħmellek braking late immens u kien jaqbes xorta. Dik il-performance fuq il-McLaren qatt m'għandux. Jista' jkun forsi l-karozza qed iżid adattata għal Norris milli għal Ricciardo? Iktar milli għax il-karozza tal Norris ma nsewx illi fejn il-Red Bull u anke r-Renault sena l-oħra kellhom braking tal-Brembo, il-McLaren użaw il-Carbon Industry. Illi huma il-materjal u l-composites li użaw u l-braking system li użaw huwa kompletament differenti u mhijiex xi ħaġa li tqedra fi żmien ta' 3-4 tliela għandek ċertu learning curve sakemm inti tidra braking anke f'karozza normali jasab wara f'karozza tal-Formula 1 fejn għandek milliseconds jagħmlu lek differenza. Fil-braking infatti meta tara l-istatistika u l-graphics tal-Formula 1 Ricciardo kien jitlef bejn wieħed u ieħor ġo turn 1 biss fl-Awstrija 0.2 of a second just fi braking zone. Ġo turn 1. Jiġifieri dak huwa ġa distak kbir in terms of Formula 1 fejn jidħol ħin, speċjalment fuq l-app li kull ma kien fiha 1 minute 5 seconds. Jiġifieri il-problema ta' Ricciardo ġejjin minn ħafna affarijiet. Però l-ħaġa affaxxinanti jiena hawnhekk kompeturi kemm Norris huwa driver tajjeb u r-rispett li kellu u għandu Norris lejn Sainz huwa il-fatt li meta titqabbel Norris ma' Ricciardo, qed jgħid għax Norris improvja ħafna, għax kien hemm avvanz kbir fuq li għamel Norris, eċetera, eċetera.
U Norris stess qallhom isma' qallhom jiena forsi improvjajt, però qed taraw dal-affarijiet dal-distak bejn u bejn Ricciardo mhux għax jiena tib ħafna, imma Sainz kien driver tajjeb kien tieni ħadd-tajn. U dik il-bromance li kien hemm bejn Norris u Sainz hija xi ħaġa li għadha għaddejja s'issa, kull meta jiltaqgħu fuq trek dejjem jispiċċaw iservu lil xulxin u jippikaw naqra ma' xulxin. Rajnijhom f'Monte Carlo wkoll li fil-fatt kif Norris mara l-intervisti Sainz ma jifraħlu allegatament ukoll il-ġimgħa l-oħra kienu qed jilagħbu l-golf flimkien imma mill-lider it-tim tal-Ferrari ma ħax pjaċir bir-ritratt li kien hemm xi ritratti fuq Instagram taż-żewġ sewqa flimkien u qalulu bil-pulit il-Sainz niżilhom. Sinjal tajjeb illi juri li wkoll mir-rivalità ċertu ħbiberija ukoll għadha teżisti ma rridux ninsew li wara kollox il-McLaren u l-Ferrari qegħdin jiġġieldu għat-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi. Ekku, batti, l-aħħar ħaġa żgħira fuq Norris. Fil-qosor għax il-ħin kważi ħarab. Norris fl-ewwel staġun tiegħu għamel nofs staġun tajjeb ħafna u mbagħad ismu ntilef ftit. Fit-tieni staġun għamel 3 kwarti ta' staġun tajjeb ħafna u ntilef lejn l-aħħar ftit isu spiċċa mingħajr fuel. Dik hija l-unika question mark li għatem fuq Norris. Kemm huwa kemm improvjew bħala driver biex il-konsistenza tiegħu dal-ewwel tliela iżomm mat-tul tal-istaġun sħiħ u 23 tal-liqa. Tajjeb wis, mela nixtieq li issa nuħdu l-okkażjoni kif għandi żewġ rappreżentanti mingħand żewġ qadiet differenti biex ittuna wkoll l-aħħar aħbarijiet. Sew min-naħa ta' Brandin u Velocity Esports Racing kif ukoll Duncan mill-Scuderia Ferrari Club Birżebbuġa Malta. Brandin, naf li Velocity wasalna biex għax inkun involut f'din il-komunità virtwali noħorġu turnamenti ieħor forsi tista' tina ftit informazzjoni. Ekku, Mantrello, kif semmejta inti, Velocity Sports Racing bħala komunità għadna kemm neddejna kampjonat ġdid fuq logħba differenti, Gran Turismo Sports, ġifieri għadu kemm semmejnieh ġifieri jumejn ilu, kollox fuq Facebook, jekk hemm ovvjament nies interessati li jitlu magħna biex jisuqu f'dan il-kampjonat, kull ma jirdu jagħmlu jitlu fil-website tagħna velocitysportsracing.com, hemm l-informazzjoni kollha, hemm il-Facebook page ukoll. Jekk jiridu jistaqsu mistoqsijiet kemm jistaqsuna ovvjament xi ħadd ħajwieġeb żgur. U kif ukoll nixtieq insemmi li apparti Gran Turismo għaddejn il-preparamenti għal-kampjonat ġdid tal-Formula 1 virtuali wkoll li beħsibu jibda wkoll f'Settembru. Eżattament, jiena nħeġġeġ ukoll dawk id-dilettanti tal-Formula 1 virtuali biex jinaqdu ma' Velocity għaliex il-kampjonati għaddejjin dan it-turnament ta' Gran Turismo Brandin jidir li illi jismu Asphalt Kings u li ser ikun ibbażat fuq siġġimat sewwa. Eżattament, hekk ħajkun maqsum fuq siġġimat, il-turnament jismu Asphalt Kings. Hemm l-informazzjoni kollha Antonello jitlu fuq il-website tagħna, jekk kollhom xi mistoqsijiet ovvjament kemm jibatulna u kun nistgħu nwiġbuhom. Dan kien min-naħa l-oħra il-klabb tagħkom. Mela, l-ewwel ħaġa nfakkar li aħna bħala Scuderia Ferrari Club Birżebbuġa Malta maħniex klabb Malti imma aħna membri uffiċjali tal-Team Ferrari, recognized mill-Ferrari bħala wieħed mill-klabs uffiċjali tat-team. Sfortunatament minħabba restrizzjoni ta' Covid bħala attivitajiet ta' klabb which in which għadna ma milna xejn, ovvjament aħna nimxu mar-regoli li joħorġu mid-Dipartiment tas-Saħħa u nimxu magħhom, però ma jfissirx li l-attività tal-klabb hija wieqfa. F'dan l-aħħar sitt ġimgħat għajna jkollna l-online team, l-online meetings, Zoom meetings ma' membri tat-team tal-Ferrari fejn l-aħħar 4 meetings li kellna kienu ma' Laurent Mekis, ma' Mattia Binotto, ma' Matteo Toninalli li huwa l-Head of Tech Engineering u ma' Enrico Gualtieri propju l-ġimgħa l-oħra li huwa l-Head of Power Unit Team. Apparti minn hekk, fl-aħħar irċevejna wkoll il-welcome kits tas-sena l-oħra, sfortunatament minħabba Covid, il-kits li kienu jinkludu arloġġ apposta li huwa esklusiv għal membri tal-Ferrari Club ma setax jitqassam qabel minħabba li l-Italja kienet meqjusa bħala Red Zone, kif dawn ħarġu mir Red Zone
fl-aħħar batunna l-arloġġi u batunna il-memorabilia tas-sena l-oħra u bdejna nirċevu wkoll ta' 2021. Apparti minn hekk kal-fatt li issa il-Grand Prix se jerġgħu jiftħu għan-nies bħala team, bħala clubs tal-Ferrari aħna intitolati għal discounts għal min jinteressa imur jara Grand Prix live minn ġo circuits. Ovvjament il-discounts huma esklusivament tal-membri huwa available għal ħafna mit-tracks tal-Ewropa. Allura l-attivitajiet tagħna kif għatlek virtualment bqajna għaddejjin. Ma nistgħux naraw iġri għaddu r-restrizzjonijiet li jkun nistgħu fl-aħħar mill-aħħar nerġgħu niltaqgħu wiċċ in wiċċ. Nixtieq inħeġġeġ lil kull min huwa interessat, kull min huwa appassjonat tal-Ferrari u jixtieq jinkideb mal-klabb jista' jfittex il-page uffiċjali tagħna fuq Facebook li hija Scuderia Ferrari Club Birżebbuġa Malta, jew jista' wkoll jekk irid ikkuntattja direttament lill-President tal-klabb tagħna Mary Law fuq 79898104. Jikkuntattja kif jixtiequ, xi ħadd ħajrispondi żgur u ovvjament kull min jinteressa huwa merħba li jingħaqad mal-klabb tagħna. Inħeġġeġ ukoll il-partitari tal-Ferrari li jingħaqdu ma' dan il-klabb għaliex jekk xejn ifimni l-opportunitajiet li tiltaqgħu mal-Benjamini tagħkom jidher illi qegħdin hemmhekk u ta' dan ukoll nieħu pjaċir. Domanda finali biex nikkonkludu dan il-programm. It-tiġira li jmiss dik tal-Gran Brittanja ser tara l-ewwel darba l-introduzzjoni tal-sprint race li se ssir is-sibt. X'għandu qed jistenna minn din l-inizjattiva l-ġdida, x'inhuma kif taħsbu se tiżvolġi din l-affari, kif ukoll expectations tagħkom vis-à-vis Ferrari u Mercedes sewa l-Silverstone, kif ukoll l-aħħar tellieqa li ser ikollna qabel il-break tas-sajf nhar l-ewwel ta' Wissu ġewwa Budapest. Nitlobkom biss biex iżommu fil-qosor għaliex il-ħin verament wasal biex jiskadi. Din-darba ħanibda bik dan kien. Jiena fil-bxajk il-verità ma tantx jiena fan tal-sprint race. M'iniex qed nara valur miżjud tal-sprint race biex ngħidlek il-verità, apparti minn hekk kien hemm ċertu timijiet ukoll li kellhom riservi minħabba ċertu lifespan ta' parts kif se jmaniġġjaw ma jmaniġġjawhomx. Jiġifieri għadni naqa' xettiku fuq l-sprint race kif se taħdem ma taħdimx. Bħala tellieqa Silverstone il-Ferrari nistennew li ħatkun diffiċli, inna Silverstone hija trek tixbaħ ħafna l-Porricar u nafu kemm Ferrari marru ħażin Porricar. Hopefully ma tkunx daqshekk ħażin, speċjalment il-fatt li l-Ferrari iktar qegħdin issa jiffukaw fuq race pace minn il-qualifying. Allura qed nisperaw qed nittamaw li l-iżbalji li saru fi Franza ma jerġgħux jiġru ġo Silverstone. L-Ungerija min-naħa l-oħra għandha tkun trek fejn suppost hemm daqsxejn iktar ċans li l-Ferrari jmorru tajjeb, il-fatt li m'hemmx straights twal ħafna, m'hemmx dawk il-ħafna high speed corners u mu iktar start stop jixbaħ iktar il-Monte Carlo. Orejna l-Ferrari kemm marru tajjeb Monte Carlo u mhux qed nara għalfejn l-Ungerija m'għandix tkun trek li tiffavorixxi iktar il-Ferrari. Brendan? Kif semma tajjeb dan kien jiena minix fan tagħha sissa ħanajtek minix fan tajjeb ta' din l-sprint race. Kif semma tajjeb ħafna Lewis Hamilton fl-sprint race jista' jkun li naraw pożizzjoni sħiħa, ġifieri daħ jkollok il-kulħadd bl-istess tajjeb, bl-istess compound tajjeb. Ħanaraw ħafna kollha wara xulxin u ftit li xejn overtakes għax kulħadd ġo DRS ta' xulxin. Ukoll fl-opinjoni tiegħi ġiet imqasma ħażin sempliċement raġuni għax għandek timijiet fej ħajkollhom lifespan qasira fuq ċertu parts u wkoll il-park fermi tal-mexxew lura flok mexxew għal qudiem. Li dik li hija ma tagħmel sens, ġifieri din hija raġuni għalfejn timijiet tliet timijiet minnhom partikolari jista' jkun li ma narawhomx fil-practice tu. Apparti minn hekk, skużani jekk nwaqfek, però il-fatt li għandek park fermi li huwa wara l-qualifying il-ġimgħa, il-practice tu tas-sib ġiet inutli. M'hemmx skop. Eżattament, m'hemmx skop għalija, eżattament. Ġiet fl-opinjoni tiegħi ġiet imqasma ħażina, jiena dan raħ bħala Pirate Project, jiġifieri nispera li ovvjament jieħdu t-tajjeb minnu, il-ħażin ovvjament jirranġaw u forsi mmorru għal proġett aħjar. Imma ovvjament dak kollox fidejn l-FIA.
Mela, grazzi lil Brandon u Duncan li attendew għal-programm tal-lejla, kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty. L-intervista tirritorna l-ġimgħa d-dieħla fejn din id-darba se niddiskutu UEFA Euro 2020 li ser tintemm nhar il-ħadd li ġej b'dik li naħseb hija l-finali tant mistennija bejnitna l-Maltin li tinvolvi l-Italja u l-Ingilterra bilħaq 1x2 Duncan Brandon. Tuni il-provizjoni fuq il-finali. Jekk dejjem Brandon naf li segwu l-futbol naf lu partitur ta' Real Madrid. Duncan ma nafx 1x2 minn tasbu se jolli t-tazza. One Italjani? Le, tistaw tgħidu Italja u Ingilterra. Alright. Jiena ovvjament partitur tal-Italja, ġifieri ħankunet nisapporti Italjani, imma xorta nagħmel li ħatkun logħba miftuħa u logħba sabiħa, ġifieri looking forward ħafna. Duncan? 1-1 full time jirpu Taljani bil-penalties. Qed tipprevedi ħafna u ħafna terturi. Insomma, l-ġimgħa d-dieħla ser ikollna wkoll żewġ mistednin tliet oħra qegħdin naħdmu biex ukoll nikkonfermawhom nisperaw illi l-inviti li tajna jiġu aċċettati u wkoll nfakkarkom dan il-programm se jerġa' joħroġ ripetizzjoni nhar is-sibt imma se joħroġ live kull nhar ta' ħamis fid-9:15. Inħeġġitkom ukoll biex tkomplu segwu l-medja soċjali kollha tagħna li żjed kontenut interessanti mit-tim tan-netwerk tagħna. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Belat ma fadalli xejn li fintikom il-lejl it-tajjeb, nisperaw li dan il-programm live oġobkom, ovvjament ħankomplu nibnu untejbu as we go along. Sakemm nerġgħu niltaqgħu appuntament mal-intervista l-ġimgħa d-dieħla u l-kumplament tal-lejl it-tajjeb. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty.